Jerusalem, res'in il-mażulin, biex jagħtu kol faħrija lil dak li ammar fik, ħalli sit il-ħalqien. Jerusalem, terrejn il-mibawtin, biex joffru sagrifiċju ta' dak li sallab fik, feddej re ta' rejiet. Jerusalem, mexin il-midimbin, ħerqana jfittxu l-maħfra ta' dak li fejja fik, ħanin ġustu għattis. Jerusalem, deħlin il-maħbubin, iċandru slim ta' ismek lil dak li saltan fik, mis-sira etern divin.
Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. San George Brek għandu din it-talba sabiħa li nħossija tant xirqa f'daw l-okkażjonijiet. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Dawn is-sentimenti nirringrazzja l-Alla ta' daw l-10 snin ta' servizz il-poplu tiegħu bħala isqof. Illum fil-qalb tiegħi hemm il-poplu kollu li jiena intażil biex inkun għaddej tiegħu. Ma nixtieqkom tinaqdu biegħi biex nirringrazzja mod kommos lill-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona li ordinani jisqof bħallum 10 snin. Grazzi Pawlu. Imseħbin ma' Monsignor Pawlu Cremona dikinhar kien hemm żewġ ċawċin. L-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa li jaħfillu u llum Kardinal Mario Grech. Il-Mario Grech inselmulu u nawgurawlu ħafna ħidma f'pożizzjoni ta' responsabilità kbira fil-Knisja. U nitolbu ħafna wkoll f'suffraġġju għal Monsignor Merċieqa. Ejjew ħuti f'dan il-mument narfu ħtijietna d-djufija tagħna, nitolbu mafra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemin u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U għall rajta dejjem tal-fidili, fidejk tinsab il-Knisja tiegħek, u int qasmilha kull xorta ta' ġid u taħkem fuqha bl-imħabba. Ħares lejja għaddej tiegħek li int qedni fuq il-poplu tiegħek. Għamel li mmexxi f'isem Kristu il-merħla li tagħha jiena rraj. Inqasmilha bil-fedeltà it-tagħlim tas-sewwa. Inkun għalija s-saċerdot tal-qima tiegħek u mmexxiha bħala amministratur tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej konsagrani, biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat nindewwi l-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasirin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta tal-Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion. Natihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-viestu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Il-kelma tal-Mulej. It-tieba tal-Mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Sibt il-David għaddej tiegħi biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijej. It-tieba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi, bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu u jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi fortizza u salvazzjoni tiegħi. Bit-tieba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Niżikħaj lil Kristu Ġesu Sidna li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol u li derlu li kienet tistħoq lill-fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Lili li qabel kont daj persekutur u żeblieħi tiegħu. Iżda sibt il-ħniena għax dak li għamiltu bla ma kont naf, billi kont għadni bla fidi. Anzi lili, il-grazzja ta' Sidna kienet mogħtija bil-kotra flimkien mal-fidi u mal-imħabba li fi Kristu Ġesu. Din hija kelma ta' min jemmina u jilqaħħa l-kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fek sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu b'eżempju għal dawk li kienu qatt iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx li ma jidirx lil Alla waħdu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Din hi Timotju ibni l-ordni li nħallilek fidejk skont il-profezziji li saru fuqek sa minn qabel biex bis-saħħa tagħhom tidħol bil-qawwa għat-taqbida tajba, b'fidi u b'kuxjenza tajba. Il-kelma tal-Mulej.
il-mulej jgħid jiena r-raj it-tajjeb, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmum Pietru: Xmum bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu: Iva mulej, int taf li nħobbok. Qallu: ira l-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba: Xmum bin Ġwanni, tħobbni int? Wieġbu: Iva mulej, int taf li nħobbok. Qallu: ira n-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: Xmum bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassafsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba: tħobbni? U qallu: mulej, int taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu: ira n-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ, inti tiftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bli ma mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu: ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma li Ġesu jgħid lil Pietru: nitlobkom biex tibqa' tidwi fil-qalb tiegħi. Ejja warajja. Bħalma tibqa' tidwi fil-qalb tiegħi, il-mistoqsija li Ġesu jagħmel lil Pietru għal darba, darbtejn, tlieta: tħobbni int? Itolbu għalija biex inħoss l-għafsa tal-qalb bħalma għamel Pietru. Meta naraf id-djufija tiegħi u niftakar fid-dnubieti u b'sens ta' fiduċja lil-mulej ngħidlu: mulej, inti taf kollox. Inti taf li nħobbok. Nixtieq ningħaqad ma' Pawlu l-Apostlu missierna u b'wiċċu minn quddiem imma b'umiltà kbira naraf li jiena protos
l-ewwel fost il-midinbin. Għaliex naf li din hija t-triq li twassalni malajr lejn il-qalb ta' Ġesu Salvatur. Li fija niskopri mhux biss il-ħniena tiegħu imma wkoll is-sabar tiegħu. Pawlu jgħid: jiena minħabba fek sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed il-protos Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu. Alla ma jurix magħna biss ħniena, imma Pawlu jistqar li Alla juri magħna paċenzja kbira, sabar kbir. U għaliex l-isqof l-ewwel fost il-midinbin irid ikun xut ta' kemm Alla hu ħanin, ta' kemm Alla huwa kbir fl-emejjel tiegħu. U meta nħares lura dejn hawn l-10 snin li donhom għaddew bħal ħolma u li fihom tibda tiem fil-maturità ta' ħajtek li l-ħajja nżul u tlajja u l-idea li aħna għandna kontroll tal-ħajja hija bluha tant ċirkostanzi ma niddeterminawhomx aħna. Mingħajr ma rridu jaġnuna bħalma jaġnuna ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. 10 snin ilu il-maħbub u għażiż Arċisqof Emeritu Pawlu kien qalli: Aziz Don Charles, stakar id-dinjità tagħna tiġi mill-poplu ta' Alla, rid jgħid li la il-bies imma mill-fatt li aħna għaddejja tal-poplu ta' Alla. Illum nirrixtieq nirringrazzja l-Alla tal-li fil-poplu li jiena ġejt imsejjaħ biex naqdi il-mulejtani okkażjonijiet ta' faraġġ, ta' umiljazzjoni, ta' erf u ta' sabar. U nixtieq li bħalma jgħid Ġesu inkun bħalu ir-raj it-tajjeb li naraf in-naġġ tiegħi, in-naġġ tiegħi jarfu lili u ilha nagħti ħajti għan-naġġ tiegħi. Kultant inkun miexi x'imkien mhux dejjem bil-mitra u l-baklu. U n-nies ma jarfunix mal-ewwel għalkemm meta jaraw xi ħaġa qasira u naqra mbaċċa forsi jibdew jissuspettaw xi ħaġa. Biex ma nsemmi l-ebda prodott evidentement. Imma imbagħad ngħid kelma niftaħ ħalqi isqof u ngħid il-vuċi tikxifni u niftakar fil-kelma ta' Ġesu jisimgħu leħnu jarfuh. Itolbu għalija biex il-poplu jarafni fl-imħabba tiegħi, fil-ħnina tiegħi, fil-paċenzja tiegħi. Ikun hemm xi wieħed ċiniku jgħid li inti titkellem ħafna fuq il-paċenzja, ma tantx għandek paċenzja magħna jew miegħi. U niftakar ukoll li l-mulej għedni minkejja d-djufija tiegħi biex inkun gwida, nitkellem f'ismu fil-momenti propizji u inqas propizji. U biex ukoll
b'xi mod nejn lil-ħuti u lilna l-koll nażlu dejjem il-Ġesu. Il-klim ta' San Ġorġ Preka tant fi ħerf. Meta nirringrazzjaw il-Alla tajjeb nitolbuh maħfra. Għaliex l-isqof midneb għal kulħadd u forsi l-protos fost il-midinbin. Għandu għal xi jgħid grazzi lill-Alla. Jien għandi għaliex ngħid grazzi lill-Alla u ħafna. Imma wkoll nixtieq nitolbu maħfra qudiemkom u magħkom. Ikun dejjem ta' faraġ għalija t-talb tagħkom. Kemm ikun infarġa l-qalb tal-isqof. Meta jħoss lis-saċerdoti eżis tiegħu il-poplu għażiż ikun qiegħed jitlob għalih, mhux biss jew paċenzja bih, imma jitlob ukoll għalih. U dak li jiena nixtieq li nkun għalikom eżempju ta' ħniena u sabar li tlobkom ukoll tkunu għalija. Tħennu għalija, tieħdu paċenzja bija. Jiena nixtieq nitlob li f'din it-triq li jixtieq għalina l-Papa Franġisku li nimxu fl-imkien bħala poplu ta' Alla. Ikonna t-tama ta' poplu li jdendel kusu ma' Ġesu li ndbat biex idewwi l-qalb miksura, iħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs u jniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Din hija l-missjoni ta' Ġesu. L-isqof huwa msejjaħ f'isem il-Knisja biex jipparteċipa intimament ma' din il-missjoni. Itolbu għalija biex f'isem Ġesu u bil-qawwa tiegħu infarraġ lill-imniktin, inferraħ lil dawk li jibku f'Sion. Nagħtihom kuruna flok l-irmiet, żejt tal-ferħ flok il-biż tal-vistu, lana ta' foħrija flok ruħ mitluqa. U jtolbu għalija għax iżjed ma jgħaddi żmien iżjed ninduna kemm għandi bżonn għajnuna. Iżjed ma jgħaddi żmien iżjed ninduna li l-ħajja tgħaddi bħal berqa u li xi mument iridu nagħtu kont. U nisma' fil-qalb tiegħi il-mistoqsija ta' Ġesu. Tħobbni? L-aħweżies imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu jew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha mxerda mad-dinja biex bl-imħabba li ġejja minnek twassal li ġnus kollha il-ferħ tal-bxara tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja kollha tal-bnedmin biex ikunu għaddejja taslim li ġej minnek post dawk afdati f'idejhom u bis-sabar iħabilku għall-ġustizzja
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex insaħħu l-fedeltà tagħna fit-twemmin u nuru għaqal u rażan fil-għajxin nitolbu. Għal dawk kollha li jarfuk missier biex bl-imħabba jgħixu dejjem skont il-kelma tiegħek u hekk ikunu xhieda ta' mħabbtek għal bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal Monsinjur Arċisqof Charles Xikluna li inti għażiltu biex jaqdik fil-Ministeru ta' Saċerdoti l-Kbir bħal ibnek wettqu bid-doni tal-Ispirtu tiegħek u seddaq il-ħidma tiegħu bil-frott tal-istess Spiritu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għanna fostna rappresentanti ta' Knejjes Insara. We have among us brethren of Christian churches and communities. I would like to greet you and say thank you for your presence and pray for our unity and common united testimony. Nitolbu. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina. U saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missija li jista' kollox. Il-qamu din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għalija għaddej tiegħek, bħalma għamiltni l-qassis il-kbir fil-poplu tiegħek, hekk ukoll żejjinni bid-doni u l-qawwa tal-Apostli biex inkun taġid għall-merħla bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u fer kbir infaħruk u ntennulek.
Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, rattil-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjon. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqruk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miħaj għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoħli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton, mal-isfijiet kollha li qegħdin jikkonċelebraw miegħi l-lejla u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fin-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħerna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl, mal-Martri tal-Vjetnam, ma' San George Preka, mal-Bejati Maltin, Adeodata Pisani u Nazju Falzon u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missija li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xurxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
fis-Santa ta' Tifkira għandkom iġbija tal-Madonna Damaxxena li aħna nqimuha propju fil-Knisja dedikata lila qrib il-Palazz ta' Gran Mastju, is-sede tal-President tar-Repubblika. U nixtieq li bħala ringrazzjament nofru propju l-innu ta' tifħir ta' Sittna Marija stess. Min jista' isegwi miegħi jiena nitlob b'ratta ħajr wara tqarbin il-Magnificat bil-Malti. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispiritu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddeja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu. Akar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lil Missier u lil Liben u lill Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament kattar id-doni tal-grazzja tiegħek. Biex naqdik kif jixraq bħala raj u fil-ħajja ta' dejjem nikseb il-ħtnas imwiet lill-amministraturi fidili bi Kristu Sidna. Good evening, Mr. President of the Republic of Malta and Mrs. Vella, Honorable Prime Minister, Honorable Chief Justice, Your Grace, dear Mother of the Archbishop, Reverend Fathers, Reverend Sisters, distinguished representatives of religious communities, dear brothers and sisters in Christ. On this auspicious occasion of the 10th anniversary of the Episcopal ordination of His Grace Charles Scicluna, I am very pleased to read out the message from the Holy Father addressed to our dear Archbishop. And also on behalf of the Apostolic Nunciature, I wish to express our sincere appreciation and congratulations, wishing him a continued and a fruitful ministry as a good and merciful shepherd to the people of Malta. The greetings of the Holy Father is as follows. The Holy Father has asked me to convey his greetings and good wishes, together with the assurance of his spiritual closeness, as you celebrate the joyful occasion of the 10th anniversary of your Episcopal ordination. With gratitude for your pastoral ministry to the people of Malta and for your service to the Holy See, His Holiness sends you his blessings as a pledge of joy and peace in our Lord Jesus Christ. Signed by Cardinal Pietro Parolin, Secretary of State. Thank you for your attention. Signorella, jien għandi bżonnok. Eccellenza, din it-talba sempliċi u profonda ta' San George Preka, flimkien ma' grazzi Signorella u affili Signorella, u ma' l-espressjonijiet l-aktar komuni li smajtek tgħid kemm il-darba f'okkażjoni oħra ta' l-aħħar 10 snin u donnu iktar kemm ilek Arċisqof.
nifmek. Nara tesprimi ħafna il-konvenzjoni tiegħek li għandha tkun ukoll tagħna, imma nara wkoll tiġbor dak li tul dawn l-aħħar 10 snin intfittix li twassal u twettaq b'tant dedikazzjoni u ġenerożità. Aziz Arċisqof tagħna, aħna llum ngħidulek grazzi mill-qalb. Intu rejtna xi ġifieri raji moti għall poplu tagħna. Dawn l-aħħar 10 snin ħdimt bis-sħiħ biex twassal il-kelma tagħna b'mod ċar, koerenza mal-motto tiegħek Fidelis et Verax. Inti fittixt li twassal il-viżjoni ta' Knisja li għatina l-Papa Franġisku f'eżortazzjoni apostolika li ħarġet bħallum 9 snin ilu Evangelii Gaudium. Kon Knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ missjoni. Intu rejtna kif il-Knisja tagħti kontribut siewi għal ġid tas-soċjetà Maltija u tkompli taħdem għal rispett sħiħ għad-dinjità u għall-ħajja tal-bniedem f'kull waqt tagħha. Sa mill-bidu nett tal-ħajja ma tnissil meta hemm xi ħadd mhux xi ħaġa. Intfittixt illi taqdi lil poplu bil-ħtiġijiet l-aktar profondi tiegħu b'attitudni ta' viċinanza, kompassjoni u tenerezza. Aħna llum nixtiequ nuruk il-gratitudni u l-apprezzament tagħna. Nafu li ċentrali għal ħajja tiegħek hija ċ-ċelebrazzjoni tal-Ukaristija, l-għajn u l-quċċata tal-missjoni tal-Knisja. U bħala sinjal ta' apprezzament tal-Knisja f'Malta nixtiequ nagħtuk ġej warajja. Dan il-kalċi li hu espressjoni tal-imħabba tagħna. Dan il-kalċi, eċċellenza, ma jfakrikx biss fil-kalċi li jkollok tixrob fil-missjoni tiegħek ta' Arċisqof. Bħalma qal Ġesu li ġagbu Ġwanni, il-kalċi tiegħek tixorbuh tas-sew. U għalhekk flotja tiegħek innifsek li trid tagħmel kontinwament. Imma jfakrek ukoll fil-preżenza ħajja tal-mulej magħna, preżenza li jitweġiba għat-talba li inti tagħmilu ta' spiss, Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Aħna l-koll għandna bżonn il-mulej u għandna bżonn ukoll lilek biex tgħinna nkomplu l-mixja li twassalna għandu bħala Knisja waħda fi vjaġġ wieħed. Għalhekk it-talba tagħna hi talba lil Alla hi biex inti tkompli taqdi lill-mulej b'ħafna mħabba u b'qalb kbira u li fina ssib appoġġ sħiħ din il-missjoni tiegħek. Ad multos annos, Eċċellenza. Jina nixtieq nirringrazzja lilek Eċċellenza, President tar-Repubblika, lilek, Sinjura Vella, lilek Onorevoli Prim Ministru, lill-Prim Imħallef il-personalitajiet distinti tal-preżenza tagħkom. Nixtieq ngħid grazzi lil Mama. Grazzi Ma. Itolbu għalija il-Papa Franġisku di jgħidha dejjem imma iżjed ma żmien iżjed nifmu. U jien nixtieq nirrepeti dak li fakkarna fih l-Aziz Isqof Joe, dik it-talba naħseb jien aħna l-Maltin għandna bżonn nifhmuha b'mod radikali. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Għax Alla ma jiġix biex ineħħilna l-libertà.
imma biex jgħinna niskopruha fil-milja u l-qawwa kollha tagħha. Grazzi ħafna tal-preżenza tagħkom u jitolbu għalija. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.